Čiki, čiki, či, čiki, čiki, ču. Faħna nilqakom għall-episodju ieħor mit-triq tagħna din id-darba ħanitkellmu dwar triq il-Ferrovija il-qadima li tibda minn hawn Birkirkara u tibqa' sejra sa. U tibqa' ġejja sa hawnhekk saħal Balzan. F'Malta hawn diversi toroq imsemmija għall-Ferrovija bħal triq il-Ferrovija, triq il-Ferrovija il-qadima jew l-antika u ġnien l-istazzjon. Imma llum biex naraw kemm in-nies jafu dwar triq il-Ferrovija l-antika, ħammorru triq il-Ferrovija l-antika u ħanamlu iċ-ċuċċu kwiet! U l-ewwel mistoqsija ħadd mur għandx x'ismek? Charles Mahoni. Mela Charles, ħansaqsik, alright? Għaliex il-Ferrovija kienu jgħidula l-vapur tal-art? Għandik l-options tajjeb, one. Għax ma kienieċ iddurilhom il-kelma train? Għax ma kienieċ iddurilhom il-kelma train? Għax il-magna kienet taħdem bil-fwar u bit-Taljan jgħidu li vapore u minn hemm ġiet il-kelma vapur? Diki? Ma tix tisma' l-aħħar waħda? Bravo, proset! Ġibta tajba, proset! Train jew ferrovija bil-Malti nirreferu għalih bħala il-vapur tal-art. U dan għaliex il-kelma vapur ġejja minn vapore. Fwar. Għaliex? Għax is-sistema tal-magna kienet propju taħdem bil-fwar. Kemm kellha b'kollox magni jew lokomotivi il-Ferrovija ta' Malta? Moħħkom hemm. Wieħed, ħamsa jew inkella 10. Tistgħu titkellmu bejnietkom. Magna waħda, tikkonferma. Ħażina kellha 10 magni! 10! Għaliex 10? Ma lajt l-ebda ferrovija b'10 magni kif. Li kellhom 10 bħala kellhom 10 biex jażlu minnu. Min tibetlix biex tażlu tiegħek. Ħanejlek għandna notar kellem lilu. Kellem lilu. Paul Gallia jisimu. B'kollox kien hemm 10 magni. Ħamsa tal-għamla Manning Wardland Company Limited, kien hemm waħda tal-għamla Black Horton u kien hemm erba Bayer Peacock and Company Limited. U numru ta' snin ilu il-Malti Packaging Limited għamlu wkoll rikostruzzjoni bil-kartun tal-lokomotiva numru 7 Bayer Peacock and Company Limited. Taf li din hija triq il-Ferrovija l-antika sew huwa minn hawn kienet tgħaddi l-ferrovija. Issa kemm il-vagun kellha il- Ferrovija. Tal-passiġġieri, ja? 11, 33, jew 55? 11. 33, kalla l-first class, l-ekonomi naqra minn kollox. Tajjeb. Grazzi, sinjura. Kompli l-lustra, kompli. F'kollox kien hawn 33 vagun li kienu jvarjaw bejn first, second u third class. Kien hemm ukoll vagun oħrajn li jissejħu tal-ħaddiema u kien hemm vagun speċjali li kien il-vagun tal-gvernatur. U jiena hija ta' hawnhekk bil-biljett f'kollox fuq it-third class. Meta beda s-servizz tal-Ferrovija l-antika? Antik l-options, antik l-options. Fit-28 ta' frar tal-1883, fit-19 ta' marzu tal-1900, fl-ewwel ta' april tal-1929. Ej! Kont se jidlek sa' silsa? Ej! Ma nistawx. Ma nistawx. A, B, jew C. Għana ma kif ta' mal-intita. Titfaħal sa' għaja. Iċċe. Iċċe. U ċċe ħagġitek ta' ċċe. Għaliex fil-verità fit-28 ta' frar tal-1883. Jiddispjaċina. Ħantuk ħakxu. Kien propju it-28 ta' frar tal-1883 fit-3 ta' nofs sinar. Fejn tela il-vjaġġ inawgurali. Vjaġġ ta' 25 minuta li mill-Belt wassal propju għall-istazzjon ta' taħt is-saqqajja, jew inkella notable station. Fuq il-vapur tal-art kien hemm l-aqwa nies ta' dak iż-żmien, anke l-gvernatur Sir Arthur Burton. Tajjeb li ngħidu illi mill-għada mill-ewwel ta' Marzu, il-vapur tal-art sar parti mill-ħajja ta' kuljum tal-Maltin għal 48 sena sħaħ. Meta spiċċa s-servizz tal-vapur tal-art fil-31 ta' Marzu tal-1931, 31, 28 ta' frar 1935 jew 31 ta' Diċembru 1940. TikTok, TikTok. 35. Kemm hija qawrajt ammarkata?
Et fottit! Fottit! Soqlim! Mux veru, mux veru. Le, veru. Kien propju il-31 ta' Marzu tal-1931, meta minn hawnhekk mill-Museum Station telaq l-aħħar vjaġġ li mar sal-Belt Valletta. Tajjeb li ngħidu li kien hemm l-aħħar vjaġġ tal-vapur tal-art dakinhar għaliex is-sena finanzjarja Ingliża tispiċċa fil-31 ta' Marzu. Mill-Museum Station ukoll kont tista' tgħaddi minn dan it-tunnel illi jibqa' jieħdu taħt l-imdina u tkun tista' tibqa' għaddej bir-rotta tal-vapur tal-art. Il-vapur kien jgħaddi wkoll minn mina oħra, illi kienet mill-Furjana għall-Belt. Taf il-servizz tal-vapur tal-art kien jaqgħod il-Belt tal-Imdina mal-Belt Valletta. Minn kemm il-stazzjon kienet tgħaddi matul ir-rotta? 12, 11 jew 10? Ma nafx. Titfaħħal saqa ja sinjuri. 10! Minn tarf sa tarf tar-rotta tal-vapur tal-art kien hemm b'kollox 10 stazzjonijiet. U bħalissa propju qegħdin fuq l-embankment ta' ħadd-tard illi għadu kemm jiġi restawrat. Tajjeb li ngħidu li ftit il-bot minn hawnhekk hemm l-istazzjon San Antonio illi kien jirkeb ukoll fiha il-Gvernatur. Imma Paul Gallia minn The Malta Railway Foundation għal kont jispjegana matul it-triq tagħna imma minn wara l-Persjana matul il-ġimgħa fuq ir-rotta kollha li kien jgħaddi il-vapur tal-art minnha.